Ġieli ħassejtek illi qed, isma' jiena llum illi ġurnata għaddej, imma laqqas naf essaċ għamilt. U fil-fatt din hija xi ħaġa komuni ħafna. Illi hemm differenza kbira bejn li tkun busy, kif jgħidu bl-Ingliż, u li tkun productive, produttiv. Jiġifieri mhix kwistjoni ta' iktar ma jiena qed nagħmel affarijiet aktar aħjar, għax kultant jista' jkun dawk l-affarijiet li qed tagħmel inti ma kellekx bżonn tagħmilhom, jew ma kinux ta' importanza kbira. U tgħidli x'inti tajt jew x'inti tipprova tispjega llum. Sempliċi ħafna. Fl-erja tagħna fejn jidħol il-health and fitness pereżempju, niltaqgħu ma' min jgħidlina nagħmel satej ġim kuljum, pereżempju, jew satej ġim 3 darbit 5 fil-ġimgħa. Kif ir-riżultati minix qed narhom? Għax fir-realtà mhuwiex kemm iddum il-ġim milli jgħod, imma x'tagħmel meta inti qiegħed il-ġim. U ma jimpurtax inti jekk għandek l-aqwa coach fid-dinja jew l-ar coach fid-dinja, imma kemm inti bis-serjetà trid tinbidel għax inti ħadd inbidel mhux biss x'tagħmel waqt l-exercise tiegħek, però x'tagħmel mid-dar. U għaldaqstant mhux sorpriża illi naraw pereżempju footballers bħal xi Pelé, illi dan kien jilgħab il-futbol ħafi għal-mod tal-kelma, waqt li ħadd ieħor li għandu l-aqwa coaches, l-aqwa faċilitajiet, l-aqwa forsi żraben, tajjeb, insibu illi ma jagħmilx daqshekk progress u da jista' jkun ħafna ħabba raġunijiet, però waħda minnhom hija kemm il-bniedem irid illi jagħmel bidla u kemm il-bniedem ħajjagħmel aħjar użu mill-ħin. L-abdejt inkellimkom fuq il-futbol, hemm diversi players famużi illi daw jingħad jgħidu huma stess forsi anke fil-biografijiet tagħhom u jgħidu sħabhom u l-coaches li ħadmu magħhom illi daw kienu fost tal-ewwel li jaslu għat-training jekk mhux l-ewwel u jkunu fost tal-aħħar jekk mhux l-aħħar li jitilqu mit-training jibqgħu jipprattikaw jiġifieri qabel u wara li t-tim ikun spiċċa is-sessjoni ta' taħriġ u dik turik kemm il-bniedem ikun irid illi jinbidel. U daw, kif nistgħu nimmaġinaw, kienu jipprattikaw xi skills, pereżempju jien naf jagħtu l-free kicks, jew ikella jagħtu l-penalties, u bekk huma bil-prattika bdew iġibu aktar riżultati. X'qed nipprova ngħid? Qed naqqad tliet affarijiet daqqa. Qed ngħid illi aħna bil-prattika ħaniġu itjieb u aħjar, u iktar ma oġġett tagħmlu ta' spiss, aktar ħatar riżultati tajbin u aktar riżultati malajr. U qed ngħid ukoll illi inti mhuwiex kemm tinvesti ħin jew kemm tqatta' ħin imma x'tagħmel f'dak il-ħin. U għaldaqstant għalhekk huwa popolari wkoll daw il-nofsija sessions illi tant jien anke nħobb insemmi għax dik in-nofsija aħna għandna biżżejjed ħin biex inħadmu l-ġisem kollu jekk hemm bżonn. Jew inkella niffukaw fuq dawk il-partijiet tal-ġisem illi beħsibna nħadmu f'dik il-ġurnata. Għax bekk studji jsibu illi aħna ħankomplu nużaw ix-xaħam tagħna bħala enerġija, ħanistimulaw it-toning jgħidulu bl-Ingliż dak li bil-Malti nistgħu ngħidu illi ħanżidu ftit muskulatura u jekk inti mara qed tara dal-video toqgħodx tinkwieta ta' il-weights bihom inti ma tħassir isek raġel u mal-hormones l-ormoni tagħna minn ġewwa illi ħajjiddettaw persuna il-ġeneru tagħha pereżempju ġifieri bejn wieħed u ieħor il-maġġoranza tagħna l-irġiel ikollhom madwar anzi bil-kontra skużawni in-nisa fil-maġġoranza tagħhom ikollhom 10% biss ta' testosteron jgħidulu li għandu raġel. Issa dan it-testosteron huwa hormon illi fost l-affarijiet l-oħrajn huwa relatat ma' kemm bniedem jiżviluppa anke l-muskulatura tiegħu. Jiġifieri għalik forsi mara tfajla li qed tara dal-video seraħ rasek illi bil-weights ma tistax issir isek raġel diment illi ma jkunx hemm użu ta' sustanzi oħrajn illi naturalment mhuwiex is-suġġett ta' dan il-video tal-lum. Tajjeb, mela, ħanerġa' nagħmel recap ta' kollox. L-importanti mhuwiex kemm iddum tagħmel oġġett imma x'tagħmel fil-ħin illi għandek, importanti ħafna wkoll illi bil-prattika ħanġibu aktar riżultati malajr u aktar riżultati illi nixtiequ jekk inkun qed nagħmlu the right thing u iva la semmejna l-coaches kemm hu tajjeb illi jkollna coach illi grazzi għalih jew għaliha aħna ħankunu nafu x'l-aħjar nagħmlu fl-iktar qasir ħin, grazzi għall-esperjenza u t-talim li jkollu dak il-coach partikolari, coach mhux biss ikun tal-exercise, coach jista' jkun tal-nutrition, jiġifieri nutritionist jew dietitian, għax grazzi għal dak li ħajalmuna huma ħanaslu għal riżultati aktar malajr. Nawguralek.